Il-Pulizija għaddejja bitfittxija 3 persuni lil ħamis filgħodu wettqu hold-up mir-residenza f'San Pawl il-Baħar. One News jinsab informat li l-ħallelin irnexxielhom jisirqu bejn 5,000 u 6,000 euro fi flus u deb. Is-serqa seħħet tal-ħabta tal-10:15 ta' filgħodu meta żewġ tirġiel daħlu f'residenza fit-triq San Publiu rib l-iskola ta' San Pawl il-Baħar. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li wieħed mill-irġiel kien liebes ħwejjeġ blewn aħmar u aħdar u ieħor bi flokki swed u jeans. Ingħad li l-ħallelin kienu armati b'sikkina u daħlu fuq sit id-dar mara ta' 43 sena li fisser ġarbet xi ġrieħi ħfief. Il-mara rrifjutat li tingħata l-għajnuna medika anke jekk issejħet ambulanza fuq il-post biex tassistija. Madankollu hija deret qed minn qata kbira tant li deret għal ħin twil bil-qiegħda f'karozza quddiem ir-residenza tagħha sakemm il-pulizija daħlu fid-dar u bdew bl-investigazzjonijiet tagħhom. One News jinsab informat ukoll li waqt li ż-żewġ ħallelin daħlu fid-dar u qalbu kull ma sabu qudiemhom biex isibu l-flus u oġġetti ta' valur ħarbu minn fuq il-post b'karozza tat-tip Citroen griża li kienet misjuqa mir-raġel li baqa' jistennihom fija. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-irġiel li wettqu l-hold-up huma ta' nazzjonalità barranija. Il-Pulizija mill-Assa tal-Qawra għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.